Nilqakom għal dal-podcast Evangeliku minn Bierek min jisma' fejn jien Ian Grek flimkien mal-mistiedna tagħna Joseph Farrugia u Pastor Paul Mizzi se niddiskutu xi ħaġa interessanti, il-ħajja Kristjana. Suġġett vast li wieħed jista' jelabora u jitkellem ħafna dwaru, xejn niċċaraw xi idea u wieħed ikun jista' jifhem iktar aħjar x'jiġifieri meta ngħidu kif tgħix ħajja Kristjana. Nilqakom Joseph u Paul għal dan il-podcast. Għandna xi domandi li forsi jista' jkunu anke tajnuna kbira għan-nies anke minn għandu dawn id-domandi. U nibdew bid-domandi. Kif nistgħu niddeskrivu aħjar ħajja Kristjana? Tajjeb l-iskrittura mqazza tagħtina diversi stampi ħanajdek tpenġinna l-ħajja Kristjana b'diversi modi, pereżempju tgħidilna il-ħajja Kristjana hija pellegrinaġġ. Jew ukoll tgħidilna l-ħajja Kristjana nistgħu nxebbħuha ma' gwerra, ma' battalja, ma' taqbida. U affarijiet oħra. Però naħseb il-qofol, kif konna niddeskrivu l-qofol tal-ħajja Kristjana, niddeskrivuh b'żewġ kelmiet. Unjoni u komunjoni. Unjoni mal-la Trinità u komunjoni miegħu ukoll ma' Kristjani oħra. Naħseb jiena dan huwa l-qofol tal-ħajja Kristjana, dawn iż-żewġ kelmiet importantissimi. U l-Unjoni ovvjament tiġi l-ewwel għax hija l-bażi, għall-pedament tal-ħbiberija allura x-xirka li se jkollna mal-mulej matul il-bija ta' ħajjitna. Allora x'nifhmu meta ngħidu b'unjoni malla fil-qosor, għax ovvjament wieħed jista' jgħid ħafna fuq qegħdin. Nistgħu ngħidu fil-qosor illi aħna falla u Alla fina. Kif naraw fi Ġwanni 14 meta Ġesu qal jiena fik missier u inti fija bħalma jiena fihom u ma fina. U din it-terminu insibuh ta' spiss li l-Kristjan huwa xi ħadd fi Kristu. Ġifieri u kif jgħidha Martin Pink, din l-unjoni hija l-iprem u l-akbar barka għaliex minna joħorġu l-barkiet kollha l-oħra. Ġifieri kieku maħniex fi Kristu aħna ma nistgħu nirċievu xejn. U kull ma nirċievuh minn Alla għaliex aħna f'unjoni miegħu. Falla missier fl-Iben u anke fl-Ispiritu Santu. Fejn għandek isek għadha ħaġa waħda. Dik l-unjoni serja, unjoni ġenwina ta' ħaġa waħda. Ovvjament għax il-missier irid isebbaħ il-libnu allura il-barkiet kollha li huwa għandu għalina jiġu permezz ta' Ġesu il-Medjatur. Sewa, allura meta ngħidu unjoni, x'differenza hemm bejn unjoni u komunjoni malla b'dawn iż-żewġ kelmiet forsi wieħed iħawwadhom u forsi jagħmelhom ishom ħaġa waħda. Eżatt, forsi biex niċċaraw hemm affarijiet li huma l-istess. Jiġifieri ċertament l-iktar ħaġa importanti huwa kemm l-unjoni u kemm il-komunjoni tagħna hija trinitarja. Jiġifieri ma' Alla il-Missier, ma' Alla l-Iben u ma' l-Ispiritu Santu. Din ma nistgħux ninsewha għax ħafna drabi anke f'dawn l-areas mod speċjali meta nitkellmu fuq komunjoni jkun hemm ħafna żbalji u jiġi enfasizzat persuna minn oħra. Taf inti aħna fi Kristu mbagħad ninsew ukoll il-komunjoni tagħna mal-Missier u mal-Ispiritu Santu. Ġifieri li huma l-istess huma l-tnejn huma trinitarjani. Sa mbagħad hemm ċertu differenzi. Nistgħu ngħidu illi l-unjoni tagħna hija fissa ma tiċċaqlax. Ejwa l-istatus tagħna hija fis-sema u hija eterna. Ma tistax tinbidel jew tinkiser. Ġifieri dik hija l-unjoni tagħna. Qegħdem aħna qegħdin fi Kristu u xejn ħadd ma ħajbdilha. Mentri l-komunjoni tagħna nesperjenzaw f'din l-art f'relazzjoni dvarja għax hija fi żmien. Allura tiddependi ħafna fuq dak li nagħmlu, fuq dak li ma nagħmlux, bħal kull relazzjoni oħra. Xwara kollox il-komunjoni hija mibnija fuq relazzjoni. U bħal kull relazzjoni oħra tista' tissaħħaħ u tiddajjeb, tista' tmur quddiem u bil-mod il-mod tmur lura. L-unjoni tagħna hija l-istatus, ħanajtek bħal meta tajt jien miżżewweġ. Dak fatt. Ma jinbidilx. U ma tinbidilx. Eżatt, però mbagħad skont kif ngħix, iż-żwieġ tiegħi jista' jkun żwieġ b'saħħtu, jew jista' jkun żwieġ dajjef u jiddependi ħafna fuq l-imġiba tiegħi. Mal-mara tiegħi jew jekk jiena mara ma' raġel tiegħi f'dal-każ l-komunjoni tagħna malla tiddependi u tvarja skont relazzjoni tagħna mal-la Trinità. Infatti l-unjoni tal-fidili malla hija l-inċentiv qawwi biex aħna nimxu
b'mod dekorus u dinjitus ma' Alla. U d-diemu f'mixja ta' mħabba, ta' qdusija, ta' ġustizzja. Ma nafx tistgħu issemmu forsi xi idejat żbaljati rigward il-ħaġa dwar dan is-suġġett. Ma nafx forsi hemm Eżatt, fuq l-Unjoni ma' Alla nistgħu nsemmu waħda mill-iktar idejat żbaljati komuni illi l-Unjoni tagħna b'xi mod tista' tinħall. Dan juri nuqqas ta' fehma tal-veritajiet fl-Iskrittura. Għaliex l-Unjoni tagħna ma tiddependix fuq xi ħaġa li nagħmlu aħna, l-Unjoni tagħna imma tiddependi fuq il-patt ta' Alla, fuq il-grazzja ta' Alla li huwa stabbli ma jinbidilx. Jiġifieri l-idea li aħna nistgħu llum għandna unjoni ma' Alla fis-sema u għadha m'għandniex jew b'xi mod dina spiċċat dik hija idea żbaljata. Ma tiddependix fuq x'nagħmlu aħna, fuq il-prestazzjoni tagħna. Appuntu. B'ebda mod. Mentri l-komunjoni mbagħad hemm ideat ukoll żbaljati, pereżempju hawn min jgħidlek il-Kristjaneżmu mhuwiex relazzjoni, huwa reliġjon. ċoħe relazzjoni mhux reliġjon. Dinja parzjalment hija vera, però tintuża b'mod ħażin. Veru. Min jużadi li għadek il-Kristjaneżmu relazzjoni mhux reliġjon, juża ħażin għax il-Kristjaneżmu vera primarjament huwa relazzjoni. Ekku. Ma nistgħux nixduha, però huwa wkoll reliġjon u b'reliġjon x'nifhmu. X'nifhmu Pawl? Għandek ir-rabta tal-bniedem ma' Alla u fatt ir-religjo tfisser irbit ma' Alla u. Għaskuċi fil-istessin isek jazbal kbir qed tisseparhom totalment da tnejn, mhumiex kompletament l-istess, imma fl-istessi mhumiex separati minn xulxin. Il-verità hu li hemm post reliġjon fir-relazzjoni. U tiġi wara. U għalhekk l-iżball huwa li min jgħid dan l-statement jgħidu bil-ħsieb li elimina kull qima, kull sens ta' impenn fil-qima, eċċetera. Kull reliġjon jew probabbli qiegħed jikkritika dik ir-reliġjon xotta nixfa waħedha mekkiwa. Imma noqogħdu attenti. Imbagħad hemm żball ukoll li nibbażaw ir-relazzjoni tagħna mal-Alla allura nkejlu l-komunjoni tagħna fuq l-affezzjonijiet, fuq kif inħossni. Jekk illum qed inħossni tajjeb, ngħid il-relazzjoni b'saħħitha, jekk illum forsi ma nħoss dawk l-affezzjonijiet li Alla tqanqil tal-ispirtu, allura ngħid il-komunjoni tiegħi, relazzjoni tiegħi mal-Alla qiegħda tiddajjef, mentri mhux l-istess bħal żwieġ tagħna, mhux kuljum inħoss dik li mħabba ħirġa minni, l-affezzjonijiet. Hemm lej marti, imma relazzjoni għadhem. Ma jfissirx li nista' ngħaddim mingħajrhom, però ma nkejjilx il-komunjoni tiegħi mal-Alla fuq kif inħossni jew ma nħossnix. Imbagħad forsi nsemmi żball ieħor għalkemm hemm ħafna illi xi wħud jelevaw sewwa ir-relazzjoni personali tagħhom mal-Alla li importanti sal-punt illi mbagħad jinjoraw veritajiet oħra, mod speċjali mill-verità pereżempju li għandhom ikollhom komunjoni mal-aħwa. Allura jfissaw jienu Alla, jienu Ġesu. U jisolaw, jisom mbagħad. U ma jagħtux importanza li mhux biżejjed għax għadna l-komunjoni mhux biżejjed inti u Ġesu inti u Alla, hemm ukoll int u l-aħwa. Fatt il-kongregazzjoni enfasizzata ħafna. Allura dan huwa żball, jiena u Ġesu, jiena u l-mulej. Mbagħad tispiċċa titraskura u twarrab il-parti importanti fil-komunjoni tagħna ma' Alla li huma l-aħwa wara kollox għax fl-aħwa Kristu jgħammar. Eżattu. U l-aħwa il-koll flimkien jiffurmaw il-familja tal-Alla, ġifieri la darba jimportana minn Alla, jimportana wkoll minn xulxin għax ninsabu mifdija bl-istess dem ta' Kristu. Ok, allora fiex tikkonsisti dil-komunjoni mal-la Trinità, eżattament? Mela, l-ewwel tikkonsisti f'għarfien. Sewwa l-ewwel ħaġa rid insirna fil-Alla jien. Sewwa kuk. Inkella ma nistax nirrelata ma' xi ħadd li ma nafux. Irid insir nafu. U ovvjament iktar ma nsirna fil-Alla, nerġa' ngħid hemm l-bażi tal-għarfien tal-Alla huwa fil-kelma tiegħu għax hemmhekk jurina u jgħidilna min hu. Allura l-għarfien huwa l-bażi ta' din il-komunjoni mal-Alla importanti għax ma nafx l-Alla ma jistax ikoll relazzjoni ma' xi ħadd vak. Imbagħad ukoll l-ubidjenza. Jiġifieri l-komunjoni again tidħol f'rispett ukoll jien irid nirrispetta lill-Alla billi nobdih. Għax inkella x'rispett għandi lejn dan il-persuna li dan għalhekk ma nobdiex. Niġi naqgħu minnu ħajkolli relazzjoni fjakka. U wkoll fejn jidħol Alla l-qima tagħna.
Fimt, Alla xu Alla jistħoqlu li aħna nqimuh, nadurawh, mhux biss nobduh u nħobbuh, u kif nqimuh f'ħajja dedikata, f'ħajja mejxa kif iridnaw, ħajja impenjata wkoll fil-qadi tiegħu li ngħixu għalih. Again, bħalma ngħixu għal xulxin fi żwieġ, ninata. Allura dil-komunjoni il-bażi tagħha huwa wkoll l-impenn, s-sagrifiċċju li ninata l-Alla. Dan huwa infatti l-iskop tal-eżistenza kollha tagħna Alla minna biex ngawduh, nservuh, nħobbuh. U jorina ħafna anka u stess li tant ħobna u tant ridna li kważi u Alla għajjura lina tant huwa verament lilna ħobna u jridna anka l-qima kemm hija enfasizzata fl-iskrittura mill-Testament l-Antik sal-ġdid jiġifieri. Li narfu l-majestat Alla u x-xejn tagħna. U l-twettiq tagħna ħajkun f'dik ir-rabta ta' bejnietna. Eżatt, nżvojtaw lilna nfusna li hija meraviglia inkomprensibbli jiġifieri kif Alla jimpurtaħ minna li konna dewwa tiegħu mhux biss irrikonċiljana imma jrid jagħtina dik il-ħajja abbondanti li tinsab fi Kristu Ġesu. Allora x'inhu mal-għanijiet ta' din il-komunjoni eżattament? L-għan tal-komunjoni tagħna Alla nista' ngħidu x'mhuwiex ukoll. Mhuwiex aħna. Dina kultant ninsewa naħsbu li aħna fiċ-ċentru, naħsbu li l-iskop tal-komunjoni tagħna Alla huwa għalina biex inħossuna aħjar, biex forsi anke ninbidlu, imma irridu nitilqu mill-punt li l-għan prinċipali tal-komunjoni tagħna Alla huwa l-glorja tagħna. Soli Deo glorja. L-unika ħaġa għalina l-ħajja tagħna u li nagħtu glorja lill-Alla. Imbagħad alright, ħangawdu minna kif forsi nistgħu naraw l qudiem, però l-ewwel ħaġa it-tir huwa li nagħtu glorja lill-Alla, dik il-glorja li hija tiegħu u li tixraq lilu biss. Ukoll l-għan li aħna konna relazzjoni u biex nersqu dejjem qribu. Aħna jdu nafuh l-Alla, però ma nafux biżżejjed, inħobbuh l-Alla, però ma ħobbux biżżejjed, dejjem l-iskop li aħna nidħlu f'di relazzjoni nersqu aktar qribu. Nsiru nafuh aktar u nersqu qrib tiegħu u wkoll ingawduh. Għaliex le? Aħna qegħdin f'komunjoni Alla, mhix l-ewwel ħaġa għadna immija importanti, id-gawdija tiegħu aktar milli għal dak li jtina, narfuh bħala persuna l-valur tiegħu u allura ngawduh. Din hija waħda mill-benefiċċji u l-għanijiet ukoll tal-komunjoni li aħna ngawdu il-dan Alla li qed insiru nafuh. Kemm fil-fatt hija importanti li qed tgħid u tiġbor ħafna ir-relazzjoni tal-qari tal-iskrittura kuljum biex insiru nafuh iktar u iktar. Kif ukoll waħda mill-talbiet tal-Apostolu Pawlu għall-insara kienet biex nkunu nafu l-għolu u l-font, il-wisa u t-tul tal-mħabba Alla li teċċiedi kull tarif. Ġifi ma nistawx nkejluha. U aktar ma nitlu fija, aktar ħajjitna ħassir rikka. Tifhem aktar ħankunu qegħdin nirriflettu il-seb u l-majestà ta' Alla kif tabilħaw. Allora x'benefiċċji temporali inixxu minn din il-komunjoni eżattament. Waħda minnhom hija dina, però wkoll hemm oħrajn. Pereżempju Ġesu talab biex aħna jkollna l-ħajja u l-ħajja bil-kotra, bl-abbundanza. Iwa, komunjoni Alla issarraf f'ħajja bil-kotra. Issarraf ukoll fit-twettiq sħiħ tagħna. Ħafna nies ifittxu fulfillment. U jfittxuh sfortunatament u ngħidu b'niket fiex. Forsi fix-xogħol, fil-poter, fil-pożizzjoni, fil-ħwejjeġ tad-dinja, fis-sess, sajd li trid. Fiċċija biex iħossuhom fulfilled, sħaħ. Aħna ċerti u konvinti u anke mill-esperjenza mhux biss minn dak li tallimna illi benefiċċju li joħroġ mill-komunjoni Alla huwa dan. Ikonna l-ħajja bl-abbondanza li ma nsibuhiex imkien ieħor. Nkunu sħaħ. Fil-fatt, aħna lek maħluqin, meta aħna insibu l-iskop għal dak li aħna maħluqin, nkunu fulfilled. Bħalma kwalinkwa oġġett, jekk tużaħ għall-għan li kien maħluq, isib il-fulfillment tiegħu, l-iskop tiegħu, aħna l-istess. Kif nitlu f'komunjoni Alla, insibu l-ħajja bil-kotra, insibu l-fulfillment. Infatti, fi żmien Ġeremija, Alla jixli lill-poplu Iżraelita u jgħidlu tlaqtu lajn tal-ilmaġiri. Tlaqtu lajn ġifieri. U ħaffirtu għali konfuskom bjar imxaqqin li ma jistgħux iżommu ilma. U dik hija l-istorja patetika
tal-bniedem mingħajr Alla, li qed jipprova jsib sodisfazzjon u kuntentizza parti minn li ma jinstabux. Kull illużjoni. Ma jinstabux, eżatt, kollox illużiv. Kollox jispiċċa. Benefiċċju ieħor nistgħu nsemmu huwa il-faraġ u s-sigurtà mill-preżenza u l-protezzjoni tal-Alla. Meta jien dħalt f'relazzjoni ma' dan Alla li qatt miegħi dejjem għax hekk wedni, dan Alla omnipotenti li jista' kollox, kif nista' ma ħossniex infarraġ? Kif nista' ma ħossniex sikur, protett, mod speċjali f'dak iż-żmien diffiċli, żmien ta' mart, żmien ta' sfidi fuq ix-xogħol, ta' diffikultajiet li ħabbat wiċċhom, relazzjoni mal-Alla, komunjoni mal-Alla, ħattini dak il-faraġ, ħattini dak il-sosten, ħattini wkoll il-gwida. Għax fil-fatt Alla wkoll jigwidana. Mhux qiegħed hemm ma nagħmel xejn, tagħmel l-Ispiritu Santu, l-Parakliku li jkun magħna għalfejn ukoll biex jigwidana kemm għandna bżonn gwidana. ċertu deċiżjonijiet serji fil-ħajja ta' ma tkunx taf fejn ħadaqbad tagħti rasek, komunjoni mal-Alla, ħajja mgħixja f'komunjoni mal-Alla, ħadd tissarraf ukoll fi gwida. Gwida importanti għal ħajjitna. Ħanżid xi ħaġa, normalment hekk hu. Però ovvjament jridu niftakru li anke meta naraw is-salmi għandek dawn nies li ħassew anke jisom abbandonati minn Alla. Mifxulin, imħawdin, minħabba ċirkostanzi li kienu għaddejjin minnhom. Frattant aħna narfu li il-provvidenza sovrana tal-Alla kif Alla jitratta magħna hija dejjem l-aħjar. Ġifieri anke meta nħossuna forsi mitluqin, Alla xorta waħda qiegħed jaħdem kollox għal ġid għal dawk li jħobbuh. U għalhekk bdejna fil-bidu għadna l-komunjoni tagħna tvarja, għax fil-mixja tagħna fil-komunjoni tagħna hemm il-widien mudlama ġieli u hemm l-għolijiet. Eżatt. Għalhekk għadnija ġifieri li hemm żmien nħossuna tajjeb u żmien. Però dejjem dik hija parti minn kull relazzjoni. U kol fil-relazzjoni komuni. U l-weda tibqa żgura jien qatt ma ħanabbandunakom, qatt ma nitlaqkom. Ġifieri anke meta nħossuna forsi daqsxejn imwarbin. Xorta waħda Alla jinsab preżenti magħna. Sewwa, allora forsi issa domanda naqra importanti anke s-semmija tagħna, forsi wieħed jistaqsi allura kif wieħed jista' jtejjeb il-komunjoni tiegħu mal-Alla. Hemm diversi modi, però ċertament illi l-ewwel ħaġa huwa li aħna nistgħu nsaħħu għalina billi naqraw u nimmeditaw fuq il-kelma tiegħu. Indubjament il-kelma tal-Alla natatilna wkoll għal dan lan. Prinċipalment. Biex aħna nsaħħu din il-komunjoni, nsiru nafu l-nafusna xiriet minna. Allora importanti li naqraw u nimmeditaw fuqha. Ma stax ma nsemmux il-ħin ta' talb. Kif tista' inti issaħħaħ relazzjoni ma' xi ħadd li bil-kemm taraħ u bil-kemm tintaqa' miegħu. Bil-fors ħatibret, ħatiksaħ, ħatitbiegħed. L-istess mal-Alla. Il-komunjoni tagħna mal-Alla rridu nsaħħuha billi nintaqgħu miegħu kuljum f'ħin ta' talb personali, ħin apposta għandna 24 siegħa, imma jien f'dak l-24 siegħa rrid insib ħin u dal-ħin inqata' minn kollox ħanajtek nitwarrab f'posta tat-tat u nixxierek ma' Alla. U tkun dixxiplinat fuq għax inkella żgur ma tagħmilx din il-ħaġa. Għax tibda tilef u tagħmel ċerta affarijiet u qasa mhux battitudni legalistika. Ekku. Dan li qed isemmi Joseph huwa il-privileġġ tagħna. Bħala wliedu illi nagħmluha miegħu. Illi insiru nafu aħjar, ġifieri hija l-barka tagħna finalment. Allora kif qed nagħtu forsi l-benefiċċji, allora nistgħu ngħidu min xi wieħed trid joqgħod attent li jista' jkun ifixkel din il-komunjoni. Jista' forsi evita. Again, bħalma hemm affarijiet li jgħinu, isaħħu u jkabru dil-komunjoni, ċertament, hemm affarijiet li dil-komunjoni jfixkluha u bil-mod il-mod idajfuha u jerruha. U ma nistgħux ma nibdewx bid-dnub. Id-dnub li huwa bażikament il-le tiegħek għallak li għajt Alla. Nistgħu ngħidu ħafna affarijiet. Ksur tal-liġi, l-legalità ma' dnub, inti tajt l-Alla le. Allura tajt, dak il-persuna li trid tidħol f'komunjoni miegħu le. Le, dik mhix relazzjoni, dik qed taqta' tibni ħajt. Ġifieri d-dnub, kull dnub, kull forma ta' dnub,
nistgħu nibqgħu ċerti li ħaj fiex kienna. Qed ngħidu dnub nistgħu nżidu magħha l-kompromess ma' dnub. Li inti għandek dak id-dnub, għandek dak id-dnubiet. Tħalli hemmhekk. Eżatt, għax dana il-kol kemm aħna nidimbu, però kif nidimbu rridu nqumu, knaqgħu nqumu. Kif nkunu restawrati. Nkunu restawrati, ġifier dik waħda. Imbagħad hemm ħaġa oħra importanti li kultant ħafna nies jinsew, ħafna Kristjani ma jaċċettawx ma jiddeċidux jinqataw minn dik li nsejħula d-dinja, mis-soċjetà. Il-mondanità. Dik l-attrazzjoni li d-dinja li titkaxkar mill-ideoloġija tagħha. Li għal-għadu. Hija min uħobb id-dinja jobgħod il-alla. Ġifieri dik hija importanti, ma nistax jiena jkolli komunjoni b'saħħitha u qed tikber mal-lejn ħa nibqa' ħabib mad-dinja. Daqshekk nerġa' nħobb nġibu l-eżempju ta' żwieġ. Ma nistax jiena jkolli relazzjoni u nsaħħa l-komunjoni ma' marti meta għandi mar oħra. Ekku. Li anke jekk darba fil-ġimgħa, anke jekk forsi darba f'xahar, imma qed nagħti wiċċ u nagħtiha l-attenzjoni u b'xi mod bdejt relazzjoni oħra magħha. Adulterju spirituali u l-arħaġu. ċaqbu stess isemmija fil-fatt. Ġifieri dik. U nistgħu nsemmu tielet ħaġa wkoll hija d-dottrina falsa. L-errur għaliex jekk jiena nibda ndaħħal idejat żbaljati fuq Alla, fuq minu Alla, fuq kif jimxi Alla miegħi, hemmhekk ħajkolli komunjoni, relazzjoni żbaljata. Għax għandi idea falsa Alla, mhux il-propja Alla, mela allura titnassess. Kemm nagħtu importanza aħna għal dak li ndaħlu. Titkellem ma' xi wħud xejlaq wara raw video b'Jesus jew Bible, daħħal dik qed iddaħħal fik. Dottrina falsa. Kemm perikoluża. Dottrina żbaljata li mbagħad ħassarraf fi prattika ħażina kif tqib il-Alla, kif titlob lil-Alla, kif tirrelazzjona tiegħek ma' Alla għandek idea ħażina. Ġibta minn fejn? Minn dik id-dottrina żbaljata. Qassu kontra d-dottrina falsa, kontra l-liema falsa. Għaliex dan d-dottrina bħal madnub u affarijiet oħra li semmejna ħajkisru, ħajerrulna l-komunjoni u relazzjoni tagħna. L-aħjar antidotu allura hija li nibqgħu kontinwament mitħla tal-iskrittura. Dejjem studenti li nistgħu nitgħallmu aktar. A.W. Tozer jgħid illi x'nemmnu dwar Alla hija l-aktar ħaġa importanti dwar nafusna. Ekku. Għaliex ħataffettwa kull aspetti oħra ta' ħajtek. Fatti hija perikoluża l-fatti li kif kienet jgħid Joseph għax ħafna jisimgħu idejat u idejat minna ma jarbluhom pubblikament. U jħossuhom komdi għalihom, qishom jħossuhom fasla għalihom u l-ħaġa jgħidu dini. Hija ta' għax qed jaħdu żball kbir. Ġifieri biex anke niġbru ftit l-aħħar punt, meta persuna jieqaf sewwa u bil-grazzja tal-Alla jieqaf biex jagħmel evalwazzjoni ta' fiex jinsab fil-relazzjoni tiegħu mal-Alla. Di ħaġa naħna nirrakkomandaw isma' kultant ieqaf u għajt isma' jien. Fiex jiena. Ekku. Nerġa' ngħid ieqaf u għajt jiena fiex jiena fil-relazzjoni tiegħi ma' marti. Pereżempju ta' min jekk trid familja soda, jekk relazzjoni b'saħħitha ieqaf u għajt kif aħna fiex aħna poġġej bil-qiegħda. Evalwazzjoni normali ħaġa hemm bżonn. Taf kif x'imseħer lura u allura meta nifqu biex nagħmlu l-evalwazzjoni, dawn l-affarijiet irridu narawhom. Għaliex għax ħafna jifqu jagħmlu jgħidu nsejjer lura imma waqaft u tajt għaliex wis probabbli r-raġuni li sejra lura hija jew hemm xi dnub u għandek xi kompromess, tirrepeti, jew għax inti m'intix qed tiddistakka ruħek minn ħwejjeġ tad-dinja, għandek taf inti xi ħaġa li għadek ikkakmata magħha u qed tikpjaċir, jew qed iddaħħal fik dottrina falsa. Għalhekk sejjer lura mhux hekk kombinazzjoni u jekk tħoss li sejjer qudiem nista' ngħidlek kun konxju għalfejn. Għax qed taqra l-kelma tal-Alla, għax qed titlob, għax qed tixxierek mal-aħwa. Ġifi importanti li dina forsi ma semmejniex ukoll din għandna bżonna ma nistgħux aħna nsaħħu l-komunjoni tagħna mal-Alla mingħajr ma nixxierku ma' oħra. Alla tagħna l-xulxin u jinqeda bina biex nissaħħu bih. Għalhekk min jinqata mix-xirka imur lura, jammetti u ma jammettix, u għedna dan ġibu l-eżempju tal-faham. Fahma aqlaħħa mill-faham l-oħra
vera fil-bidu ħatkun tara ġamra imma neħħija u tibda tibred. Aħna l-istess, dik ta' jenna, jekk irridu nibqgħu naħarqu fil-komunjoni tagħna Malla, ibqa' mal-faham l-oħrajn. L-Santi Padri kienu jħobbu jitkellmu u jgħidu li min jistqar lil Alla bħala missieru għandu l-Knisja bħala ommu. Illa li hija l-ambjent xieraq biex aħna nikbru fl-għarfien tal-Alla. Għalhekk għamel importanza ħafna. Fuq dawn l-affarijiet, xi pariri siwi qabel ma nagħlqu? Jekk nsemmu l-Unjoni tagħna Malla, ejja nkunu assigurati minna, mhux dubjużi. Jekk inti ġenwinament fdajt fi Kristu, għal-fidwa tiegħek, għas-salvazzjoni tiegħek, għal-mafra ta' dnubi, u tafda fih illum. Mod sħiħ, mhux tafda fih u f'xi ħaġa oħra u f'xi ħadd ieħor, kun assigurat. Għax hu jsessi wedek li l-unjoni tiegħek miegħu mhix ħad inbidel, hija l-eternità. Mela hemm fitxu għad l-assigurazzjoni. Imbagħad fejn tidħol komunjoni għandna bżonn ninvestu fiha. Alright, komunjoni u relazzjoni ma tikbirx mix-xejn, ma taqax mis-sema. Trid tinvesti. U iktar inti ma tinvesti l-ħin tiegħek, l-enerġija tiegħek, dak kollu li għandek, il-ħiliet tiegħek f'din ir-relazzjoni, żgur dejjem bil-grazzja t'Alla, kif għadna mhux b'mod mekkaniku da, mhux għamellek ħajkollok hekk żgur li għax iridu dejjem nagħtulok għall-grazzja t'Alla, imma l-parti tagħna hija investi f'din il-komunjoni tiegħek Malla. Għaliex din il-komunjoni tiegħek Malla ħatibqa' wkoll għall-eternità u ħassarraf f'eternità ħin Malla. Ġifieri. Infatti David jgħidlu l-mulej li fil-preżenza tiegħek hemm il-milja tal-ferħ. Ġifieri din hija ħajjitna fl-aqwa kwalità tagħha illi min qed jimmissja jiena nappellalu biex ibda billi isma' l-Evanġelju il-bxara tajba kif Alla ndaħal fil-sitwazzjoni umana illi maqtuħin minnu u Alla fittixna biex jaġi ħaddanna miegħu. F'Ħosea per eżempju jgħid jiena narraskom miegħi għal dejjem u ssiru tafu lil mulej. Dik hija l-inizjattiva t'Alla li ssarfet f'realtà li bħalissa li mhux biss aħna maqudin ħaġa waħda ma' Kristu membri ta' ġismu imma għandna l-privileġġ li nimxu miegħu segwaċi tiegħu, ħbib tiegħu. Parir forsi ieħor ukoll u ħaġa nistgħu ninvestu fiha hija l-qari ta' materjal fuq da' suġġett. Ta' aħna nimmaturaw u nsaħħu l-areas tal-Kristjaneżmu, tal-fidi tagħna billi naqraw fuq kwalinkwa suġġett u nissuġġerixxu l-min qed jisma'na fitxu letteratura tajba fuq l-unjoni u l-komunjoni ta'kom Malla. Dan huwa wieħed mill-kotba li forsi nistgħu nsuġġerixxu ħafna. Commune with God, dawna il-Banner of Truth huma publishing house li jippubblikaw kotba vera tajbin. Dan huma teologi antiki tas-seklu 17 pereżempju illi miġjub f'lingwaġġ modern u sempliċi. Ġifieri kulħadd jista' japprofitta ruħu minn dan il-tip ta' qari. Alright, tajjeb ħafna. Pastor Paul, Joseph, nirringrazzjakom għal dan it-talim. Nispera intom is-semmija qed tkunu mbirkin, jien qed inkun. Għax taf kemm taf dejjem titgħallem u dejjem nieħu pjaċir u nispera li intom ukoll. Nirringrazzjakom minn naħa tiegħi, Ian Grek, Pastor Paul, Joe, nirringrazzjakom li taċċettaw dejjem l-istedina tagħna biex tiġu tgħinu s-semmija u talmuhom. Nirringrazzjakom niltaqgħu għal darb'oħra, insellmilkom u barkiet f'Sidna Ġesu Kristu. Saħħa.